Eminentissimum ac reverendissimum Dominum Carolum. U l-folla siktet. L-isem ta' Karol kien sorpriża. Kien ilu aktar minn 4 sekli u nofs ma jkun hemm papa li mhux Taljan. Sancte Romane Ecclesiae Cardinalem Wojtyła. Il-folla ferħet, ċaċpet imma staqsiet ukoll. Minu dan Karol Wojtyła? Sia lodato Gesù Cristo. Sempre sia lodato. Karol Wojtyła twilet fil-belt żgħira ta' Wadowice, fil-Polonja, fit-18 ta' Mejju 1920. Dawn il-ġenituri tiegħu f'jum it-tieġ. Missieru uffiċjal fl-armata li jismu Karol ukoll u ommu Emilia. Min barra tfajjel Karol, il-koppja Wojtyła kellha żewġ ulied oħra ikbar minnu. Olga, li mietet qabel twilet Karol, u hu Edmond. Minħabba li l-familja Wojtyła ma kienx toqgħod bogħod mill-Knisja, it-tfajjel Karol kien jgħid fis-servizzi liturġiċi u għamel il-preċett ta' 9 snin. Il-ħajja ta' Karol ma kienx fil-Knisja biss, kienet l-għaxqa tiegħu mur jilgħab il-futbol ma' tfal sħabu. Dejjem fil-pożizzjoni ta' goalkeeper. Iżda l-ħajja fil-familja Wojtyła tibda ssir itqal. Meta Karol kollu biss 8 snin, ommu Emilia tmut. 3 snin biss wara, hu Edmund, li għadu kif isir tabib, jieħu marda serja minn pazjenti tiegħu u jmut ukoll. Għal tifel ta' 12 sena, dawn iż-żewġ timwiet tant qrib tiegħu kienu jfissru li fid-dar kif fadallu biss lil missieru. Karol u missieru jmorru joqogħdu fil-Krakowja. Karol jikber u jsir żagħżugħ. Isir mitħla tat-teatru. Jibda jikteb il-poeżiji u d-drama. U jirreċta wkoll. Karol jidħol l-Università jistudja l-filosofija. L-Università tibagħtu kamp tat-taħriġ militari. Ftit xhur biss wara, fl-1939, tfaqqat tieni gwerra dinjija. Il-Ġermanja nazzista ta' Hitler tinvati lil Polonja. Il-poplu Pollakk u l-Knisja taħt theddida kontinwa. Biex jevita li jkun deportat, Karol ikollu jmur jaħdem f'barriera jkisser il-ġebel. F'nofs din l-oppressjoni kollha, meta Karol għandu biss 20 sena, imutlu wkoll missieru. B'attakk tal-qalb. Fl-ewwel 20 sena ta' ħajtu, Karol Wojtyła jitlef lil kulħadd u jispiċċa waħdu. Matul il-gwerra l-attività teatrali ta' Karol ikollha ssir bil-moħħbi. Anke meta Karol tiġih il-vokazzjoni li studja l-qassis, ikollu jagħmel dan b'mod klandestin, bl-għajnuna personali tal-Arċisqof tal-Krakowja. Jannar tal-1945. Krakowja tinħeles minn Nazisti. Iżda minflokhom jiġu s-soldati Sovjetiċi. Karol Wojtyła isir saċerdot f'Novembru tal-1946. Ikompli l-istudji tiegħu f'Ruma u meta jerġa' lura l-Polonja jaħdem ħafna fost l-istudenti universitarji u żgħażagħ. F'dun Karol, iż-żgħażagħ jaraw saċerdot li tassew jifhimhom. Fil-ħajja tiegħu maż-żgħażagħ
Waqt il-ħruġ maż-żgħażagħ fil-muntanji u max-xmajjar, Karol qatt ma jinsa l-missjoni tiegħu ta' saċerdot, anke f'pajjiż komunista li ma jemminx li Alla jeżisti. Karol Wojtyła jinħatar isqof fl-1958 u 6 snin wara isir l-arċisqof tal-Krakovja. Huwa jmur Ruma biex jattendi u jagħti semu fil-Kunċilju Vatikan II. 1967 Papa Pawlu VI jaħtar lil Karol Wojtyła kardinal. Kardinal rib il-poplu. Kardinal kuraġġuż f'dak li jgħid. Kardinal li kellu jsir parti mill-istorja, mhux biss ta' pajjiżu, iżda tad-dinja kollha.